Il-Forza Nazzjonali tkompli tissaħħaħ aktar persuni qed jitilqu lill-Muskat u jingħaqdu ma' din il-forza li jimmexxija mill-Partit Nazzjonalista. Minni filgħodu l-ex-deputat Laburista Godfrey Farrugia ħabbar uffiċjalment li kien qed jirriżenja mill-Partit ta' Muskat u kien qed jingħaqad mal-Partit Demokratiku. B'hekk u se jkun kandidat parti mill-Forza Nazzjonali għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. It-tabib Farrugia tefa' n-nomina tiegħu u se jkun qed jikkontesta fis-sitt u s-seba' distrett qabel tefa' n-nomina Godfrey Farrugia tar-raġuni għalfejn iddeċida li jagħmel dan il-pass. Il-Partit Laburista tilef ruħu. Tajt li spiega għalfejn, edha fi kliem Ellul Mercer stess, persuna li jiena nemmen fija, hija persuna li fil-Partit Laburista hija waħda mill-idjoli, u għal daqstant dak il-kliem dik il-kwotazzjoni kwotajta propju għalhekk. Minkejja kollox din ma kienietx deċiżjoni faċli. Ma nistax ngħid li kienet deċiżjoni faċli, jiena dejjem inħares l-interessi tal-Maltin u l-Awċin fuq kollox, jiena il-wiċċ il-personifikazzjoni ta' Malta tagħna l-koll. Jiena nemmen u dejjem ħaddint il-politika ħanina, politika għaqlija u politika nadifa u għal daqstant jiena llum għalhekk qiegħed imsieħeb mal-Partit Demokratiku biex dak li nemmen fih jitwettaq għall-ġid tal-poplu Malti kollu u għall-ġid nazzjonali. Id-deċiżjoni ta' Godfrey Farrugia li jingħaqad mal-Forza Nazzjonali waslet għar-reazzjoni mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li laqab sodisfazzjoni id-deċiżjoni ta' Godfrey Farrugia u qal li kull ma jmur aktar u aktar nies qed jażlu li jingħaqdu mal-Forza Nazzjonali. Wara li Godfrey Farrugia tefa' n-nomina tiegħu, it-tmexxija tal-Partit Demokratiku indirizzat konferenza tal-aħbarijiet quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li kemm Godfrey Farrugia u Marlene Farrugia kienu parti minnu fir-rebħa li għamel fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Il-mexxej tal-Gvern Laburista għażel li jipproteġi l-ħmieġ fi ħdanu, isejjaħ elezzjoni kmieni, jażel l-ħmieġ fuq il-poplu meta seta' dawk il-ħafna proposti li issa qegħdin joħorġu qishom perlini ma' kuljum li għaddi jibqa' fil-gvern u jwettaqhom. Ħalli hu iwettaq dak il-mandat illi aħna b36,000 maġġoranza rajnieh. Spikkaw f'din il-konferenza tal-aħbarijiet interruzzjonijiet fost oħrajn minn karozzi li apposta xelu mużika għolja tal-Partit Laburista. Aħna nsejħu konferenza stampa dal-ħodu u l-wan u t-TVM ortuhom flimkien ma jiġux. Kien hemm ukoll min saħansitra insulenta lil Marlene Farrugia. Bdejna naraw sensiela ta' bejħ, ta' lassi tal-pajjiż, tal-ġitt tal-poplu. U ftax il-dwar sarfin biex kulħadd jgħix sew. U flus il-poplu jmorru fuq il-poplu. Bonjour, I love you! Bonjour! Mit-Ċentru Nazzjonali Laburista, id-delegazzjoni tal-Partit Demokratiku marret fl-Istazzjon Nazzjonali li għal xi raġuni ma attendix biex ikopri l-press conference li għalija kienet mistiedna il-medja tal-Istazzjon Nazzjonali wkoll. Qegħdin hawn għax irridu illi l-poplu ikun jaf verità sħiħa, mhux ma jkun jaf xejn nofs verità jew verità imgerfxa. Din hija waħda mill-istituzzjonijiet ewlenin tal-pajjiż li qegħdin fiha issa. Godfrey Farrugia ħabbar ukoll li għada se jkun qed jindirizza l-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażebbuġ. Ma nafx nitlaq pazjent marit. U daqstant ieħor, ma nistax nitlaq pajjiż fi-stat ta' Mart. Għalhekk iddeċidejt illi nagħti s-saħħa li baqali biex inkompli nfejjaq lil dal pajjiż li hu tant f'qalbi. Dr. Farrugia, kont qed insegwi il-kumment li ħallejt fuq Facebook ftit tal-ħin ilu għed li Malta hija pazjent marit. Biex mara dan il-gvern allura? Għada tkun taf, għada se nindirizza l-mass meeting ġo Ħażebbuġ u għada stanza tkun taf għalfejn Malta għandha bżonn il-fejqa.